Joseph Gallia, magħruf bħala Juicy il-ġilda, kien imur spiss Palermo fi Sqallija. Palermo hija belt magħrufa għall kriminalità organizzata u l-Gazzetta Malta Today tirrapporta li l-aħħar darba li l-vittma tela Palermo kien nhar is-Sibt li għadda. Dakinhar Juicy Gallia aktar xtilef il-katamaran lura lejn Malta minħabba li l-vapur tela qabel il-ħin skedat u mhuwiex esklus li Gallia niżel lura Malta nhar it-Tnejn li għadda, jum qabel inqatel. Issa il-pulizija qegħdin ifittxu żewġ irġiel brabta mal-każ tal-qtil ta' Joseph Gallia ta' 58 sena mill-Marsa. Gallia inqatel it-tlieta filgħodu wara li ġew sparati lejh madwar 20 tir ta' arma tan-nar u intlaqat b'5 minnhom. Għalkemm il-vittma kien magħruf mal-pulizija, il-motiv wara dan id-delitt għadu mhux magħruf u l-pulizija għaddejjin bl-investigazzjoni tagħhom biex isibu l-moħħ jew l-imħuħ wara dan il-każ. Għaddejja wkoll it-tfittxija għal karozza tat tip RAV4 Silver jew karozza ta' għamla simili illi setgħet kienet użata minn min wettaq dan id-delitt. Il-pulizija jappellaw biex min raxi karozza simili li kienet fl-inħawi tad-delitt lejn dak il-ħin jinfurmhom minnu fih. L-arma użata probabbilment kienet rifle u t-tieri ġew sparati minn wara l-vittma. Dan għaliex il-karozza kellha tiri fuq in-naħa ta' wara u l-vittma intlaqat mit-tiri fin-naħa ta' wara ta' ġismu. Ir-riżulta wkoll li l-vittma Joseph Gallia kien għamel rapporti illi kienet jiġi meddet. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin u nfetħet ukoll inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ.